L-aħħar sentejn huma prova ta' kemm f'dan il-mument jeħtieġ li l-Partit Laburista jibqa' jmexxi lil pajjiżna. Kien dan il-messaġġ b'saħħtu ta' Sirħan il-Moħħ li wassal il-Prim Ministru Robert Abela f'reli ieħor ta' Tim Malta li mella l-padiljun ta' kordin bil-kuluri abjad u aħmar. Il-mexxej Laburista kienet jitkellem f'kuntest ta' kriżi u gwerra li qed ħasseb lil bosta, inkluż lilna l-Maltin. U għafakkar kif bħalma qudiem l-effetti tal-pandemija it-tmexxija ta' pajjiżna għarfet x'kienu l-prijoritajiet tajbin, bl-istess mod se timxi issa qudiem kriżi internazzjonali oħra. Għalhekk f'mumenti oħra ta' instabilità d-dinja, dan il-pajjiż jistħoqlu jażel stabbilità. Fejn it-tmexxija tal-pajjiż tieħu deċiżjonijiet b'saħħithom biex il-maltemp nilqgħu għalih. Bħalma diġà qed nagħmlu billi nżommu il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Il-Prim Ministru sema kumment riċenti tad-Direttur Reġjonali għall-Ewropa tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa li deskriva lil pajjiżna bħala champion għal mod kif iġġieled il-pandemija. Qal li dawk fuq quddiem fil-ġlida kontra l-pandemija, il-ħaddiema u n-negozji kienu iċ-champions u dak huwa riżultat ta' meta Malta taħdem flimkien. B'differenza l-oppożizzjoni użat il-pandemija bħala ballun politiku u dejjem rati li tfixkel u tmur kontra il-pariri tal-esperti tas-saħħa. Se tkun għażla bejn min joffri ċertezza u stabbiltà f'mument diffiċli jew min joffri firda u instabilità. F'mument meta tmexxija għandha tkun iffukata fuq li tieħu deċiżjonijiet importanti. Staqsu lilkom infuskom jekk intomx lesti tieħdu dan ir-riskju. Għalhekk ħbib tiegħi l-enfasi trid tibqa' dwar il-futur. Dr. Abela tkellem dwar il-kredibilità li għandu Gvern Laburista biex iwettaq il-wedid tiegħu. Bl-istess mod wieħed li l-Gvern imexxi minnu se jibqa' jwettaq dak li wieħed u appella lil kulħadd biex joħroġ jivvota għaliex hemm min irid iġiegħel lil poplu jemmen li jista' jibqa' d-dar għaliex id-deċiżjoni hija lesta. Għax hawn minnu lest, wifhmu din hawn minnu lest li kull vot li ma jintefax fil-kaxxa jinterpretah bħala vot favorih. Min irid jagħmel l-għażla favur Malta flimkien fis-26 ta' Marzu irid jivvota għaliha b'mod ċar u b'saħħtu u se naħdmu aktar biex nofru pajjiż aħjar milli għandna diġà. Żidna l-pensjonijiet u se nżiduhom aktar. Żidna l-istipendji u se nerġgħu nżiduhom b'aktar. Naqqasna t-taxxi u se nerġgħu innaqsuhom. Għenna lin-negozji u se ngħinuhom biex jikbru aktar. Daħħalna lil-Work Benefit u se nibqgħu nsaħħuh hekk kif żidna iċ-Children's Allowance. Issa se naraw li din tkun l-aktar żieda illi jkollha effett. Għalhekk magħna tafu fejn qegħdin. F'diskors pożittiv quddiem folla sabiħa ta' nies entużjasti għal futur isbaħ, il-Prim Ministru kompla juri l-viżjoni tal-Partit Laburista biex ikompli jmexxi l-pajjiżna il qudiem. Il-Prim Ministru qiegħed Malta isbaħ, Malta ta' aktar opportunitajiet u Malta fejn tgħix kwalità ta' ħajja aħjar. Għalhekk ejja biex dan il-pjan naħdmu għalih flimkien. Malta flimkien, Malta maquda, Malta flimkien b'ambjent isbaħ, Malta flimkien pagi aħjar, Malta flimkien pensjonijiet aqwa, Malta flimkien b'stipendji ogħla, Malta flimkien b'negozji li jaħdmu aktar, Malta flimkien b'ħaddiema kuntenti, Malta
flimkien il-futur sabiħ.